presenta il band Footprints, ġi t-prezentat li dan l-album li huwa ġdid tagħhom, li huwa wkoll kreazzjoni tagħhom, għalija kien ferħ kbir minnaħa waħda għaliex din il-kreattività daw iż-żgħażagħ qed ipoġġuha servizz tal-kelma tagħha biex titwassal anke liż-żgħażagħ bħalhom. Dispjaċir ma stajċ inkun preżenti u nixtieq li hekk il-fatt li anke l-immaġni tiegħi qiegħda hawnhekk tkun għalija ta' tifħira għalihom, ta' inkoraġġament għal dan l-album biex ikun jista' jitqassam u ta' inkoraġġament għaż-żgħażagħ kollha biex juri li anke permezz ta' dan l-album Ġesù huwa jista' jkun ħafna preżenti llum anke fost iż-żgħażagħ għad-dinja żagħżugħa għall-qalb żagħżugħa li Ġesù qatt ma jixieħu l-kelma tiegħu dejjem tista' tkun żagħżugħa għal min ifittxa. Nixtieq li nibgħat il-barka tiegħi anke fuq il-band Footprints u fuq dawk fuqkom li qegħdin hawnhekk u jalla dan l-album jagħmel ħafna ġodd.